L-Angelus. L-Anġu Talla ħabbar lil Marija u hija saret mill-Ispiritu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Hawn il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kemmtek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U l-iben Talla sar bniedem u għammar fostna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Xeret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bit-tħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u s-salib tiegħu naslu għas-seb tal-qawmien. Bi Kristu Sidna. Amen.